Mela, minn Celine Dion issa ħanlaqakom ma' kantanta Maltija Lindsay Patch li għadha kemm ħarġet album ġdid bl-isem ta' Dopamine. Mela, merba Lindsay tal-li ġejtu għana illum hawnhekk. U dan l-album li ħriġt. Kellek xi feedback? Reċentament għandek ħriġt l-album Dopamine. Kollox fih 12 kanzunetta fuq stil pop ta' li ngħidu. Pala produzzjoni ħdimnieħ kollha producers mill-Ingilterra, ma ħdimnieħ flimkien, ġifieri. Il-feedback kien pożittiv ħafna. Inna madwar sena naħdmu fuq dal-proġett, ġifieri. Għadek kemm varajtu issa ġifieri. Eżatt, propjament kelli launch event tiegħu kien sar fl-20 ta' Settembru ġewwa Ivy House u hemmhekk kelli l-opportunità li nkanta live unplugged session fej in-nies li attendew ukoll setgħu jisimgħu l-kanzunetti fuq stil differenti ovvjament. U semgħu wkoll għall-ewwel darba anke 5 kanzunetti fjamanti ġodda minnhom. Allura hemmhekk qed naraw xi captions, ritratti minn tiegħek. Hemm xi ritratti dan mill-launch event ukoll. Dina il-band li kantajt maħħom da kien nsellmilhom għax vera għamlu biċċa xogħol tajba. U minn attenda kellu wkoll l-opportunità li akkwesta limited copies ta' dan l-album, ġifieri kienu on sale dakinhar apposta. Issa ovvjament il-kanzunetta din available fuq il-music platforms kollha wkoll, ġifieri jistgħu jisimgħuhom hemmhekk ukoll u għandi anke l-videos uffiċjali. U inti ktibt il-lirika tal-album kollu ġiet. Iva, il-lirika kien kollettiv ġifieri bħala xogħol. Flimkien ma' High Music, il-producer ġewwa l-Ingilterra ħdimni flimkien. Ovvjament ikkordjajt Malta li ġak iż-żmien kien żmien tal-Covid u il-pjan kien li nitlem hekk, imma ovvjament ma stajtx u ma xtaqx nwaqqaf il-proġett u sibna mod ieħor kif naħdmu. Mela, inti bdilt l-istil tiegħek u x'hekk, x'ġielek tagħmel da? U x'kien l-istil ta' qabel? Looking back qed ngħidu madwar 10 years ago. Kont iktar jisni rock chick. Ovvjament dejjem fuq stil pop ta' ġifieri stil kummerċjali ma morniex ħafna l-bot. Però naħseb ħassejt li kien hemm bżonn bidla bħala artista, naħseb huwa importanti li dejjem tevolvi fil-karrier mużikali wkoll u l-mużika dejjem qed tinbidel ma' żmien u raw naqra lenzi differenti. B'dan l-album sew anke bħala image, forsi ma kontx daqshekk konservattiva u provajt inkun iktar forsi riskjuża kif taqbad tajt għax issa nimmatura. Allura forsi nipprova nkun aktar sexy dak l-affarijiet. Jiġifieri tajjeb li tbiddel u tprova affarijiet ġodda naħseb. Inħobbu konversatili ħafna. Intant, l-isbaħ esperjenza mużikali tiegħek? Kelli ħafna esperjenzi diversi, sew lokali anke barra minn Malta, ġifieri. Naħseb jekk inħarsu lejn il-festivals kien hemm bħal Eurovision li kien l-stepping stone tiegħi fil-karriera. X Factor ħadsem ukoll fejn kollaborajt ma' grupp u riċentament anke mużika. Ġifieri hemmhekk ukoll. Ħadsem ukoll. Eżatt, u hekk inħobbhom il-festivals nu pjaċir, kelli xi esperjenzi barra wkoll. Ekku, u nitħajjer biex nerġa' nipprova xi ħaġa. Il-kanzunetti bil-Malti jew bl-Ingliż? Le, tal-album bl-Ingliż din. Inħobb nkanta bil-Malti wkoll, ġifieri dik qatt ma niċċħat ovvjament għaliex il-lingwa tan importanti. Però ovvjament xtaqt li peress ħajkunu fuq livell iktar forsi globali ħanajtek. Biex tilħaq iktar nies. Eżatt, biex jisin ilħaq iktar l-interess ta' għaliex aħna kif tajt limitati. Ġis-suq ta' Malta u limitatu dak li hu. Qegħdin jiżdiedu naħseb l-opportunitajiet mhux leġi ngħiduha kif inhi. Ekku, veru. Però dejjem nispira dejjem nispira l xi ħaġa iktar U anke qed ikun ħafna attivitajiet ukoll li tistgħu tagħtu semkom fihom ġifieri għall-inqas ingawdu wkoll it-talent Malti. Eżatt. Liema waħda mill-kanzunetti l-iktar favoriti tiegħek? Ara, din mistoqsija diffiċli, għax kollha jogħġbuni, kollha fihom storja. U tajb ngħidhom naqgħa varjetà, ġifieri hemm up-tempo, hemm experimental, hemm ftit ballads ukoll. Però naħseb vera kieku kelli nażel waħda immur għall-kanzunetta I Breathe for You.
Għal-raġuni li għal-comfort zone tiegħi naħseb toħroġ il-potenzjal sieħ anka pala vuċi. Ma kolla jġbuni, li mortal dik. ħarġu minna. Għax vera stil tiegħi, jekk vera ħosni fl-element tiegħi. U l-ikbar ambizzjoni tiegħek x'inhi? Jiena l-ikbar ambizzjoni tiegħi li apparti nagħmel nikseb suċċess hawn Malta nixtieq anka forsi insemmi ismi barra mill-pajjiż. Allura il-pjanijiet tiegħek għall-futur x'inhuma? Eżatt, issa ovvjament għaddejn fuq il-promotion tal-album, il-kanzunetti qed jindaqqu fuq ir-radios lokali, imma ovvjament qed nimmiraw anka għal ġifieri pajjiżi oħra anka l-Ingilterra, ġifieri tajjeb li ngħidu. Ovvjament niqpa' nagħmel dak li nħobb, nuħu pjaċir naħdem fuq materjal oriġinali, biżi ħafna bil-gigs ukoll, bl-avvenimenti. Ġifieri dejjem għaddejjin. Aħna nawguraw lek dejjem kif qed tajt inti għaw iżjed opportunitajiet, ġifieri kieku mmorru lura fis-snin. Ftit il-bands u l-kantanti li kienaw żmien meta kienu popolari l-attivitajiet fil-lukandi għat-turisti. Allura kellek kantanti li kienu jmorru jallegraw ħanajtek lit-turisti. Imma mbagħad qisu dina spiċċat, allura it-talent Malti rrid isib minn fejn joħroġ ħanajtek. U titkun inti biex taħdem ħafna wkoll. U naħseb li l-ikbar ambizzjoni kif qed tgħid int tal-kantanti lokali u l-bands lokali huwa li jibirħu f'pajjiżi oħrajn. U llum hemm mezzi mhux ħażin. Mhux ħaġa platforms mhux ħażin. Imma jekk jiena l-importanti li nagħmel dak li nħobb għandi passjoni kbira l-mużika. Dina tagħmilha full time ġifieri. Iktar bħala part time actually. Taħdem għandi full time tiegħi nibbilanċja naqra l-affarijiet. Għax hawnhekk hekk ngħidu biex tagħmel album bħal dan. Lek ħafna flus. Ekku, investiment kbir, sagrifiċċji kbar. Ekku, ġifieri. Kif taqbad tajt, isek ma tagħmilx return financially. Tagħmel għalik. Tagħmel għalik. Jiena ħassejt li dejjem kien il-pass li jmiss għax rixt diversi singles u EPs, collaborations forsi wkoll. Imma issa ħassejt li vera rrid mpoġġi moħħi hemm naħdem fuq dan il-proġett u rnexxieli. U dejjem ħedimt ma' dawn l-istess nies li l-ewwel darba li ħdimt magħhom, ġifieri. Propjament naqra storja interessanti għax propjament għastemmen rawni fil-Festival tal-Eurovision ta' Malta ara kemm ilu issa għax ilu. Inti ħadsem ġifieri. Iwa xi 7 snin ilu ftit għastemmen kemm għeddi żmien. U konninna ħafna nitkellmu u jisu qatt ma ġie l-opportunità li speċi nibdew naħdmu. U mbagħad smajt naqra demo saħħom batuli xi affarijiet għax ħasbu li nkun kapaċi nagħmel dal-istilu jixirquli u minn hemmhekk għadt ħanipprova xi ħaġa ġdida. U minn hemmhekk talaq il-proġett, ġifieri ovvjament ħafna brainstorming, ħafna idejat. Nikkomunikaw dejjem minn Malta l-Ingilterra tajjeb li ngħidu, ma llum bl-internet tagħmel kollox. Ġifieri anke ma tkunx. Imma fejn irrekordjajtu da barra jew Malta? Le, irrekordjajtu ġo studio Malta għax it-tir kien nitla hemmhekk kif għad l-ewwel ħabba l-Covid isu ma tantx kien daqshekk possibbli. Allura għad flok noqgħod nistenna u nġeddet il-proġett trid inkompli għax inkella ma jsir qatt. It-tema ġenerali tal-album x'inhi? Mela, it-tema ġenerali tajb li nsemmu l-album, l-isem tal-album Dopamine hija waħda mit-tracks. Issa, huma songs jitkellmu fuq l-imħabba pratikament, relazzjonijiet personali, esperjenzi tajbin u ħżiena, ġifieri affarijiet li għandhom minnhom kuljum. Però Dopamine ġib ċertu ferħ nista' ngħid kif tesperjenza l-imħabba u kemm sabiħa, ġifieri, u fuq hekk l-iktar li jittrattaw, ġifieri ħaddieħor. Nistgħu ngħidu għadi l-kelma dopamine forsi titfak fuq track oħra u xejn. Imma hija tip ta' kimika ħanajdu hekk. Ġifieri m'għandix taqsam. Il-kanzunetti m'għandhomx jaqsmu ma' dina il-kimika imma għandhom x'jaqsmu referenza għall-imħabba. Aħna nawgurawlek li dan l-album ikun suċċess, kemm jista', aħna dejjem insostnu anki ma' DJs Maltin illi idoqqu dawna l-albums tal-Maltin li jkunu għamlu tant sagrifiċċji biex ħarġuhom daw ħalli bekk jippromuovu lilhom infushom
anki hawnhekk fi xtutna għaliex le. Mela ħammorru issa għal music video tiegħek Dopamine u mbagħad dan iwassalna għar-riklami. Mbagħad niltaqgħu minn ftit ieħor. You send my body into action. It's like I come alive. Call it a chemical reaction, but I feel it deep inside. Let it rise up and take you away. Feel the rush through your body. Oh my God, when it hits so hard and it feels so good, baby, I don't wanna stop. It's crazy, I'm addicted and you're my drug. I'm an ecstasy and I just can't get enough. You're my king, you're my dopamine. We started dancing, now we're floating. I look into your eyes. It's like the perfect sugar coating.